Illum nagħmlu tifkira ta' Santa Luċija, Verġni u Martri. Twildet f'Sirakuża, mixtieqa barusa minn żagħżugħ pagan, Luċija ridet tikkonsagra l-verġinità tagħha lill-Alla. Iżda l-Rus tagħha ma ridx jaf u bis-sewwa jew bid-newwa rida tiegħu. Spiċċat martri fil-persekuzzjoni l-kbira imnedja mill-Imperatur Dioklezjan fil-bidu tas-seklu 4. Ifdalijiet qaddisa ta' Santa Luċija ġew midfuna fil-katakombi ta' Santa Agata. Iżda minn hemm aktar tard ittieħdu Kostantinopli, minn fejn imbagħad inġarrew lejn Venezja fejn għadhom jinsabu għal qima sal-lum. Santa Luċija hemm miżmuma minn ħafna bħala protettriċi tad-dawl tal-għajnejn. Nitolbu llum biex tħarisna minn kollox midlam spiritwali għax aktar mid-dawl tal-għajnejn tal-ġisem. Aħna għandna bżonn id-dawl spiritwali tal-fidi Kattolika.